xi qabelkom ħalli Inselmulkom, sinjuri, nilqawkom mal Shooter Quiz! Seħħad zbal fil-program, taħna ma namlux quizzes. Illum, ekk ħankun qed nagħmlu, però qabel, jekk għandkom xi ħaġa interessanti biex tibatulna, ibatulna hawnhekk. X'inhi di tal-quiz? Illum ħankupru għal bajtu bacon, tajjeb, u ħankunu qed ngħidlek frażi u inti tgħidli min qala minn dawn in-nies, taf kif? Ma żomma ħamin ħajra bien. Mhux inta u biss. Alright. Tlaqna, bdejna, l-ewwel frażi. X'għandna? Grizz jew Robert jew Grizz? Bravo! Waħda tajba. Ejja. Kif qed tħossok? Qed nowgos Ittina kważi. waħda. Ejja. Min qala minn dat tlieta, jiena qala minn qala mit-terri ma ngħid xejn għax jispiċċaw eżab bħal bajtu bacon, dawk spiċċaw mingħajr il-bajt. Sewwa, jiġifieri ejja naqbżu fuq xi ħaġa oħra jmorru għandna etikett, x'taħseb? Etikett. Inselmilkom jina Ray Marquette, nallem l-etikett. That's my cat. Ndi dejjem dal-ħin id-doq. That's a vet. Il-mara tiegħi. Tgħid kemm tħobb id-doq il-klarinett. Kif aħna, right? Tajjeb, kif inti Sanders? Jien Sander Minares. Anders? Le, ħallija. Fux se nitkellmu llum, fej se joħodna l-etikett. Illum ħankunu qed nagħmlu lil-bdaba tu annimali bħalek fuq xi ħaġa illi vera norbota miegħek jiena. Ma ħan nitkellmu dwar l-arti. Illi dwar il-ġobon. Ġobon Għax miegħek. meta tinża żarbun apparentement ta' blue cheese toħroġlok. Grazzi bħal dejjem tal-komplimenti li tini sur Market. Jien hekk minni ta'. Nemmen immaġina. Komplimentus minni. Ejja. Parti mill-etikett ukoll Sander ta'. Mela, ejn ngħidu qed baqgħna din il-biċċa ta' ġobon tajjeb qudiemna. Biċċa ġobon. Tara, din hija ġobon fina, kieku inti kif taqbad u taqta biex tikol minna? Kieku jina, forsi nuhu biċċa minn nofs. Putamilla hekk, eżempju hekk, tħaffel. Eżatt, biex isni ma naħlijiex. Ħażin! Mhux hekk għattien. Dak kif jagħmlu l-bdabat, annimali u slavaġ bħalek. Grazzi dejjem. Ġobna, cake, kull ħaġa li għandha forma huwa importanti li bl-etikett iżommilha l-forma tagħha. Allura ġobna għandek taqtaħħa b'dana il-mod. U mbagħad tajjeb ngħidlek li dik ma tikoliex dik ta' għaxxara u tikola tajjeb. Sew, tajjeb. Grazzi, vera. Grazzi li isma' ħanajdlek aneddotu ħelu. Eh, X'ġobonu dak illi jixbaħ lilek. Jiġbaħ lili, jien naf. Ta' toqbax bla moħħi. Grazzi tal-li bħal dejjem spiċċaj tajjarni. Memx imniex, ta' imniex Anders. U minn hawnhekk. Dik il-ket tiegħi sora rifsuha naħseb. U n-naħa l-oħra hemm Ivet li tħiġ kemm tħobb il-klarinett u jiena min jien Ray Marquette. Selli li għal sħabek tan-net. Le, aħna tal-wan ja ħasra. Tal-wan, sorry, bella. Sur Marquette mqabbati miegħek. Isma, illum inserta huwa l-jum id-dedikat lit-tabib tal-familja. Għandek tabib tal-familja? Jien għandi tabib fil-familja minn hawnhekk insellimlu. Fil-familja. Insomma, Jacob. jiena ħaniltaqa' ma' personalità li huwa tabib ċelebri wkoll u jaħdem f'post partikolari. Ħammur niltaqa' Ġan, illum hija l-ġurnata iddedikata proprja lit-tabib. Da x-xogħol li intom tagħmlu fil-ozza fil-għaxija u min jaf x'taraw fih. Xi ġielek tkun tabib? Li mexxietni għal il-karriera hija li inti taħdem ma' nies punt vulnerabbli. Tajjeb. Għandhom bżonnok. Eżatt, fej vera għandhom bżonnok. Ix-xogħol onestament inħobbu ħafna li inti l-ewwel nett m'intix taħdem mal-pazjent biss, imma qed taħdem mal-familja tiegħu, taħdem mal-ħbieb tiegħu, imma jolqot ħafna wkoll dak li hu forsi soċjali, psikoloġiku, anka b'xi mod ieħor spiritwali. Jiġifieri huwa xogħol li jekk tieħdu bis-serjetà jista' dik sodisfazzjon għaliex inti tista' tara persuna vera tinbidel. Jew ħajtu dak li jkun
propja qed tara isu terġa' titrasforma lura għal dak li tista' tkun prattikament. Qed tara xogħol ma jafx telefon. Ma jimmarx noqgħodlu ħafna iktar ħin. Ġan, awguri lilek li t-tobba kollha għamlu ħafna nisferħani. Ekku. Grazzi lilkom. Dak kien kollox għallum, tuffiħa kuljum iżżomm it-tabib il-bol. Sakemm ma tixraqx fit-tuffiħa.